Dan il-programm qed jiġi mwassal lilkom bix-xewqa tajba ta' Transport Malta, Mapfre Middle Sea, Esprit Yachting, Mediterranean Yacht Sales Limited, Rolex. F'Marzu li għadda, f'Malta seħħ avveniment bl-isem RC44 Valletta Cup. Din kienet l-ewwel darba li klassi RC44 ġew itelqu Malta u l-avveniment kien organizzat minn Yachting Events. Bi pjaċir nistgħu nħabbru l-Yachting Events Limited se jerġgħu jorganizzaw l-RC44 Valletta Cup f'Novembru tas-sena 2016. Il-klassi RC44 din is-sena qed 10 snin u llum bosta klassijiet oħrajn qegħdin jikkupjaw il-mod ta' kif din il-klassi ttellaq. Id-dajes li ffurmaw il-klassi tal-RC44 huma kollha identiċi sal-inqas dettall. Huma mibnijin minn materjal eżotiku, carbon fiber. Il-qluħ bħala daqs u qata huma kollha l-istess u dawn id-dajes huma ugwali sal-irqaq ħabel u l-inqas dettall. Il-kliem RC qabel il-numru 44 huma l-inizjali ta' Russell Coutts, rebbieħ tal-America's Cup għal diversi drabi u x'aktarx illum l-iktar baħri u kompetitur irrinomat u ddekorat fid-dinja. Il-numru 44 jirreferi għad-daqs tad-dajsa li twila 44 pied. 44 pied li però joqogħdu ġo container twil 40 pied. Dan huwa għaliex il-pruwa u anke l-poppa jiżżarmaw. Il-kontrakarina li tiżen 3 tunnellati jifonda 3 metri u l-arblu li jiżżarma fi 3 biċċiet huwa twil 68 pied. Id-dajes huma kollha mamrin bl-istess magna, iżda dawn m'għandhom skrun kif nafuh, iżda sistema fejn biċċa mill-qiegħ tad-dajsa b'għajnuna ta' sistema li taħdem bil-hydraulic tinżel l-isfel. Imwaħħal ma' din il-biċċa hemm skrun żgħir ġo tubu u dan hu li jmexxi d-dajsa meta tiġi biex tidħol il-port jew inkella torbot mal-pontun. B'hekk din is-sistema kemm xejn komplessa, il-qoxra tad-dajsa ma jkollha xejn li jtellifha waqt li jkunu qegħdin itelqu. L-uniku differenza fuq dawn id-dajs u l-ekwipaġġ.
Billi d-dajes huma identiċi min jirbaħ ikun rebaħ verament għaliex kellu l-aħjar ekwipaġġ u għaliex ikunu ħadu l-aħjar deċiżjonijiet. Ġeneralment l-ekwipaġġ li hu dejjem iffurmat minn 8 minn nies ikun imqassam f'erba' li jkunu professjonali u f'erba' l-oħra li jkunu baħrin tajbin, ġeneralment żgħar fl-età li jkunu għadhom ħerġin mill-klassijiet Olimpiċi. L-RC44s bħala klassi iżuru 5 pajjiżi kull sena u aħna ninsabu ferm kuntenti li d-deċiżjoni li jerġgħu jiġu Malta kienet waħda unanima. Fl-2016, il-klassi RC44 ser jitelqu f'Bermuda f'Marzu, f'Sotogrande f'Ispanja f'Mejju, f'Portsmouth l-Ingilterra f'Lulju, Cascais fil-Portugal f'Settembru u mbagħad jiġu Malta kif għadna f'Novembru. L-avvenimenti huma fejn huma tal-RC44 jsegwu dejjem l-istess ritmu, fejn fil-verità jkollna żewġ avvenimenti f'5 ijiem. L-ewwel ġurnata hija dedikata lil match racing. F'Malta, f'Marzu li għadda, kif tistgħu taraw fil-filmati, din il-ġurnata saret fil-Port il-Kbir. Port mill-isbaħ li jsaħħar lil kull min jidħol fih u li meta tkun fuq l-ilma żbuħija tiegħu timpressjonak iktar. Il-filmati ta' din il-ġurnata għalija huma l-isbaħ. Il-programm għall-4 ġranet ta' wara u li nippruvaw intelqu 4 titlilaq kuljum, x'imkien barra fejn ir-riħ u l-korsa ma jkunx affettwat mill-art jew mill-bini. Waqt li fil-match racing id-dajsa tista' tiġi misjuqa minn baħri professjonali, fit-tlielaq l-oħra id-dajsa tkun misjuqa bil-fors minn sida. Is-sidien ta' dawn id-dajes huma importanti u hawn fejn jidħol l-iskop oltre tal-isport li Yachting Events xtaqet li l-klassi RC44 jerġgħu jażlu lil Malta bħala destinazzjoni. L-iktar sit umli biex ngħidu hekk jimpjega 3000 ruħ. 5 minnhom flimkien jikkontrollaw persentaġġ qawwi tas-settur tal-enerġija. Ieħor jispeċjalizza fis-settur ta' riġenerazzjoni tal-art u postijiet mitluqin. Dawn huma kollha nies ta' suċċess li jħallu impatt kull fejn ikunu. L-avveniment fih innifsu huwa eżerċizzju ekonomiku fejn nafu pereżempju li fis-sena 2015 l-avveniment f'Malta dawar fuq €1,200,000. Dan intlaħaq għaliex kif waslu Malta ħafna mid-dajes għaddew minn proċess ta' manteniment. L-ekwipaġġ u n-nies li jaħdmu fuq id-dajes ġew qattaw żmien Malta u fil-fatt imlejna lukanda ewlenija. Is-sidien tad-dajes kollha ġew hawn bil-ġets tagħhom li saħansitra għamlu titjiriet oħrajn anke matul il-ġimgħa biex iġibu lil xi ħbieb tagħhom minn barra minn Malta. Barra minn hekk, l-sponsors u l-mistednin tal-sponsors għandhom l-isbaħ ċans li jduru ma' dawn in-nies u jsiru jafuhom sew. Biex inkomplu dan l-avveniment għandu xi ħaġa li avvenimenti oħra forsi m'għandhomx u dak huwa l-viżibilità. Ta' kuljum l-uffiċjali internazzjonali tal-medja li jduru ma' din il-klassi jibgħatu xi 10 minuti ta' filmat lill-iktar minn 750 stazzjon televiżiv mad-dinja kollha. 10 minuti ta' fejn Malta tkun qiegħda tidher u tinstema'. Min informazzjoni li għandna wara l-ewwel 24 siegħa tal-avveniment tal-2015 iktar minn 24,000 persuna minn madwar id-dinja għamlu tfittxija fuq l-internet għall-RC44 Valletta Cup, ovvjament li daw kif raw dawn il-paġni raw ukoll il-Malta. Huwa impossibbli li tikkwantifika l-ġid li tħalli l-viżibilità, però ċertament huwa riklam sabiħ għal pajjiżna. Waqt l-avveniment, il-ġurnata tibda fit-8:30 ta' filgħodu fejn il-mistednin tal-sponsors u anki dawk tagħna bħala organizzaturi jinġabru għal breakfast. Ftit wara jibda dak li jseħħ the morning show fejn jien nagħti spjegazzjoni lill-mistednin
u anki li xi ġurnalisti ta' se nofrulhom matul il-ġurnata. U barra minn hekk nispjegawlhom ftit iktar dwar id-dajjes u l-klassi, kif għamilt lilkom illum. Dan l-intervent idum xi 20 minuta u malli nispiċċaw il-mistednin kollha jitwasslu sal-VIP boat, dajsa kbira biex jaraw t-tlielaq. L-ospitalità għal din il-klassi u anke għal yachting events hija priorità u fuq id-dajsa jitqassem ikel u xorb matul il-ġurnata fil-waqt li jkollna kummentatur li jkun qiegħed jispjega dak kollu li jkun qed jiġri fuq il-korsa. Barra minn hekk huwa minn fuq din id-dajsa li jintgħażlu dawk li jissejħu ninth man, jiġifieri bniedem li jintgħażel biex jitla' bord waħda mid-dajjes tal-RC44 bħala spettatur. Din hija esperjenza unika, waħda li ma tintesa qatt minn kull min għamilha. It-tlielaq matul l-4 ġranet ta' wara jkunu twal xi 50 minuta kull waħda u wara 50 minuta d-dajs jispiċċaw sekondi l-bogħod minn xulxin. Wara t-tlielaq mbagħad kulħadd, inkluż is-sidien tad-dajjes, il-membri tal-ekwipaġġ, uffiċjali u mistiġnin jintaqgħu f'post ta' fejn jsir l-avveniment biex iqattaw ftit żmien flimkien u jiddiskutu l-ġurnata tagħhom. Ħafna minnkom forsi jiġikom id-dubju fuq Novembru bħala żmien tas-sena. Fil-fatt, dan hu tajjeb għalina għaliex l-istatistiċi ta' matul is-snin juruna li r-riħ dejjem kien tajjeb f'Novembru u li l-baħar ikun għadu relattivament sħun. Nisperaw biss li jkun hekk anki għall-2016. Barra minn hekk, Novembru huwa xahar fejn it-turiżmu jkun diġà naqqas xi ftit u l-RC44 Valletta Cup se jassigura minimament 350 sodda f'kull lukanda okkupati għal medja ta' 9 ijiem. Ikun qisna ġibna mal-3000 persuna għal lejl wieħed. Aħna mill-programm Nozz minn Marzu li ġej nibdew mill-ġdid insegwu din il-klassi hekk kif immorru minn avveniment għal avveniment sakemm fl-aħħar f'Novembru tal-2016 jiġu Malta. X'differenza hemm bejn kajak u kenu? Differenza bejn kajak u kenu hija dik it-tip tal-Indian Canadian canoe li hija bħalma kienu jużaw the American Indians. Il-kajak huwa ġej mill-Eskimos. Il-kajak l-Eskimos kienu jużaw bħala mezz anki ta' xogħol għalihom, mezz ta' ikel biex iġibu l-ikel mill-baħar għax it was their own means. And probably I think il-kajak li nużaw aħna iktar huwa il-kajak bħal tal-Eskimos u mbagħad biż-żmien żviluppa jiżviluppaw l-ħal shape tiegħu għal skopijiet differenti skont f'liema tip ta' baħar jew x'majjar tittużah. Liema tip ta' kajaks tużaw intom? L-iktar pereżempju għal dawk li jkunu għadhom fil-bidu nużaw kajaks li jkunu daqsxejn iktar wisajn biex ikollhom iktar stability, inqasem ċans li jinqalbu sakemm ma jagħmlu xi moviment li jaħsdu l-kajak u imma mentri l-kajaks id-dojo qegħdin iktar biex anki they go faster, jimxu iktar. For example, anki jekk tkun titmux imkien fit-tul, qed ittella speed iktar. The longer the waterline, the faster the speed. And even the narrower the kayak, ħaġġib iktar daqsxejn iktar speed. Hemm kajaks li jintużaw ukoll fl-sports bħal huma pereżempju r-racing, għandek il-K1s, K2s,
Hemm ħafna tipi ta' sport differenti għal kajaks. Aħna u Malta sfortunatament għandna racing club l-imsida biss, imma bħala kajaks barra minn Malta hemm ħafna disċiplini differenti ta' kajaking, kemm white water, fish majjar, kemm on flat water, u anki tal-baħar hemm mbagħad l-ocean racing ukoll illum il-ġurnata li hawn Malta bdew ftit ukoll li huma surf skis. They're called surf skis kayaks. They're very long and they're very narrow. They can have a speed of 25 kilometers on them, paddling ġifieri mhux ċajta. But they're mostly used even in ocean swells, in big waves, because they are made to catch the wave and they will go faster on the wave. X'inhi eżattament il-funzjoni ta' dan il-klabb? Aħna bħala klabb ukoll għalkemm barra li nintroduċu il-kayaking nagħmlu tipo ta' courses kemm għal beginners. Aħna nippruvaw nimxu fuq il-British Canoe Union standards. Dawk għandhom standards, pereżempju għandek 1 star, 2 star, 3 star. 1 star, it's a must for every beginning kayaker. Fej fih bniedem jitgħallem how to handle the kayak, safety procedures, how to paddle, different type of paddle strokes, where you learn the basics. Mbagħad wieħed ikun qed jikkompli iktar javvanza. Hemm livelli differenti. Għandek it-2 star fejn anki fit-2 star wieħed irid juża barra l-kajak di canoe. Mbagħad anki jibqa' jola l-livell 3 star tkun taf tagħmel anki dik li jgħidu Eskimo row, pereżempju meta tinqaleb bil-kajak terġa' iddawru inti stess mingħajr ma toħroġ minnu. Tagħmel self-rescue tiegħek innifsek jiġifieri tidħol ġol-kajak waħdek. U jibqa' tiela hemm il-4 star u mbagħad għandna anki level ta' coaching li dis-sena fil-fatt tal-Settembru qed nippruvaw nagħmlu level 1 coach għall-membri tal-klabb tagħna wkoll. Xi ħadd li jrid jibda jipprattika dan it-tip ta' sport, x'għandu jagħmel? Aħna l-iskop tagħna huwa li nintroduċu kayaking lin-nies. Infatti jkollna ħafna tipo ta' beginner sessions on a Saturday afternoon or Sunday morning. Jibbukjaw magħna, norruhom kif għandhom jaqtfu, safety, anki jekk rescues, jekk bħal speċi jinqalbu, kif in il-proċedura, xi nagħmlu biex nerġgħu intalgħuhom lura fil-kajak. Dak huwa l-iskop tagħna bħala klabb hawnhekk għalkemm barra li nieħdu pjaċir bejnietna anki ġieli morru pedals twal u hekk bejnietna, imma anki li nintroduċu l-isport il-poplu kemm Malta u anki barranin għax anki barranin jiġu iżuruna. U fl-aħħar nett, għandek xi appell lis-sidien tad-dajes il-kbar? Min nixtieq li dawn li għandhom l-inġenji kbar, ħafna minnhom jippruvaw joqogħdu d-distanza daqsxejn il-bot mill-kosta sew. Meta jaraw dajes żgħar jippruvaw minflok ma jgħaddu minn magħna anki jew jitbedu daqsxejn iktar minn magħna jew naqsu l-ispid għax ovvja mbagħad bir-rima li jikkaġunaw. Mhux għal kulħadd tkun problema, imma still mhix ħaġa sabiħa li tidħol ġo rima qawwija. U anki dawk il-ħsejjes tad-dajes il-ħin kollu għaddejjin ġo moħħok, I mean it wouldn't be a more relaxing sport imma a strenuous sport.
Super Yacht Racing beda l-Amerika. Fej l-Amerika diġà kellhom dajjes ta' 100 piet, 120-140 piet u kienu jitelquhom kontra xulxin fl-Ewropa min kellu dajsa ta' 40 piet, 60 piet, dak kien jiġifieri d-daqs li kellna. Eventualment bdew jersqu lejn l-Ewropa kemm minn sidien Ewropej u kemm minn sidien Amerikani li poġġew id-dajjes tagħhom l-Ewropa. L-iktar nsibuhom Palma di Mallorca, il-kosta ta' Franza, ħdej Marsilja u mbagħad Monaco u mbagħad Porto Cervo. Kull sena Porto Cervo jorganizzawlhom it-tliela kif jagħmlu anki Palma di Mallorca. Però Porto Cervo forsi iktar magħrufa llum il-ġurnata. Kull sena jorganizzaw l-Europeana Super Yacht Regatta li jiena immur tista' tgħid naħseb kull sena dawn l-aħħar 4-5 snin. Il-post huwa splendidu. Huwa splendidu għaliex għandhom l-infrastruttura adekwata. Għaliex l-attenzjoni verament ma tonqox, l-organizzaturi jafu eżattament dak li għandhom bżonn dawn is-sidien daqsxejn partikolari biex ngħidu hekk. Fejn hemm garanzija ta' riħ. Porto Cervo tellaq kuljum, ġifieri hemm għandhom riħ li jidħol spiss mill-majjistral u li bih tista' tellaq fejn il-baħar huwa nadif daqstana ġifieri. U fej il-korsi huma li telqu madwar huma sbieħ li huma ffurmati minn ħafna gżejjer hemmhekk. In-naħa ta' fuq ta' Sardenja hemm ħafna gżejjer li Pawti Lines il-Madalena u aktar il fuq u jitelqu madwarhom. Hemm font biżejjed u huwa verament huwa spettaklu għaliex it-telieqa hemmhekk issir iktar interessanti. Għandek xtara, il-fotografija hija sbaħ, il-medja aktar għandhom fejn jixxalaw biex ngħidu hekk. Mhux kemm tlaqt dajsa f'nofs il-Mediterran u ħallejta mingħajr xenarju ta' xejn. Anke jekk naraw pereżempju l-footage tal-Rolex Middle Sea Race, naraw li ħafna minnu huwa meħud Malta u mbagħad l-Italja speċjalment meta jduru ma' Stromboli għaliex hemmhekk għandek backdrop u għandek iktar għandek viżwal aħjar biex ngħidu hekk. Ħafna minn daw id-dajjes fuqhom għandhom velisti distinti ħafna. Ġifieri barra l-owner ikollok mbagħad crew enormi, ġieli hemm dajjes minnhom li għandhom 30 abbord, ġieli għoddejna 30 abbord. Dajjes huma kollha differenti. Allura biex ittihom handicap system biex tkun fair waħda kontra l-oħra mhijiex daqshekk faċli. U dana illum kemm l-owners u kemm dawk li telqu fuqhom jafu bid-diffikultajiet illi min joħroġ b'dar rating għandu. Illum jieħdu into consideration pereżempju it-tip ta' arblu, ix-shape tal-arblu, kemm hu wiesa', kemm hu dejja, kemm hu twil. Għandux pereżempju xi equipment fuq u dawn ħafna minnhom ikollhom satellite domes, ikollhom li jirċievu informazzjoni ta' temp jew telekomunikazzjonijiet. U ovvjament Porto Cervo nerġgħu niġu lura verament isellef ruħu tajjeb għal dawn it-tip ta' nies u għal dawn it-tip ta' events. M'hemm l-ebda bini li hemm 40 sular jew 20 sular huma kollha villel distinti żgħar. M'hemmx restorant ħafna għaliex daw ikollhom ix-xef privat magħhom, però mbagħad jagħmluha faċli biex l-ikel jordna x-xef jaħsal biex iċ-xef mbagħad iżgħiru. Dawk huma affarijiet li jagħmlu Porto Cervo daqsxejn differenti minn postijiet oħra fil-Mediterran. Itelqu kollha flimkien madwar l-istess korsa, però jibdew isu minuta l-bot minn xulxin. U jibdew minuta l-bot minn xulxin għaliex dawn huma dajjes kbar, ma jmanuvrawx kollha l-istess, hemm minnhom li jmanuvraw b'mod faċli ħafna, hemm minnhom li pereżempju biex idawru l-bord minn naħa l-oħra idumu mhux ħażin u jridu jdumu jaħsbu kif se jagħmlu għall-biċċa xogħol. Allura, aħna bħala organizzaturi nippruvaw kemm jista' jkun nżommuhom il-bot ta' xulxin biex ma jaħbtux flimkien u biex ma nistidnux problemi. U għandhom l-istess regoli japplikaw għal-optimist dingi, għal-dingi olimpika, għal-boat normali, dawn għal-qafas ta' regoli tagħhom ma' dawk. Però minn xi ftit snin law għandhom dak li għajulu Super Yacht Rules. Super Yacht Rules huma miktubin preċiżament tal-jom. U forsi hawnhekk l-iktar regola li hija importanti l-40 metru. Mela kull dajs aħna ntuha range finder, hemm dajs li anki kollhom 2 range finders abbord. U
jafu li meta jitlu viċin ta' dajsa oħra u jkun hemm 40 metru l-bot, xi ħadd minnhom minn ma jkollux dritt ta' rotta jkollu iżomm il-bot bl-aqwa li ma jidħlux dawk l-40 metru. Ikellmu ħafna lil xulxin ukoll. Huma aħna ninkoraġġixxu li huma tramite VHF jużaw ir-radio u jkellmu xulxin u jgħidu xulxin dak li huwa l-intenzjoni tagħhom. Jiena pereżempju jiena qiegħed fuq dajsa ngħid isma' jiena nixtieq ngħaddi warajk jew jiena nixtieq naqsam quddiemek, naħseb li nista' naqsam, x'taħseb inti? U jkun hemm litteralment konverzazzjoni hekk. Ma tantx jipprotestaw il-xulxin. Rarament ikonna protesta minn xi tnejn minnhom ġifieri. Però insibu illi iktar ma jgħaddi żmien iktar qed jiġu qudiemna bħala ġurija, ipoġġu bil-qiegħda u jiddiskutu magħna regola. U dik tkun għaliex l-ewwel ħaġa li jippruvaw jagħmlu meta jistlu minn wara tellieqa jippruvaw isolvu xi problema li jkollhom flimkien. Jekk imbagħad iż-żewġ kaptana ma jaqblux jgħidu mbagħad ara jiġu għandna u jieħdu l-parir tagħna. U hekk l-isport iżomm ruħu ħaj u jżomm ruħu interessanti wkoll. U jafu li darba oħra jekk ikun hemm dik l-istess sitwazzjoni jafu eżattament min għandu tort u min irid iżomm insomma tal-bot milli kien. Malta nixtiequ ħafna kieku nġibu dat-tip ta' dajjes hawn Malta biex jitelqu biex jagħmlu żmien hawnhekk. U hija doppja l-affari, ġifieri hija kemm mill-lat ekonomiku daw jgħinu ħafna jekk tikkonsidra li ma' kull dajsa jduru isu 40 ruħ, u mbagħad ma' daw l-40 ruħ daw ikollhom il-guests tagħhom stess, allura n-numru jiżdied, hemmhekk biss jekk għandek 10 dajjes minn daw diġà għandek ammont ta' turiżmu ġifieri u turiżmu ta' ċertu kwalità wkoll.